Din hija problema li qed tikber, rridu wkoll nitkellmu fuq l-outlets kummerċjali li naħseb il-kunsilli lokali qed jiġbru l-iskat li m'għandhomx l-obbligu li jiġbru u qed joħolqu problemi f'dawn l-affarijiet li qed jikkaġunaw ħmiġ fil-lokalitajiet ta' pajjiżna. Il-kunsill lokali qed joħolqu l-problema. Il-kunsill lokali qed jiġbor il-ċi kunsill lokali qed jiġbor l-iskart kummerċjali li dak mhuwiex ir-rimet tiegħu li jiġbru. Illi mbagħad tinħoloq il-problema finanzjari jgħidu isma' aħna m'għandniex flus biex niġbru dan l-iskart kollu.